Inselmilkom. Meta kien ħareġ ir-riżultat tal-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija eGrant, jiena kont ittamajt li minn dik il-kalunja fil-konfront tal-Prim Ministru bħala pajjiż nieħdu l-azzjoni politika. Li iva hemm kull spazju għal idejat differenti u għal kritika anki ħarxa lejn xulxin, imma li darba għal dejjem għandna neħilsu minn politika perikoluża ta' tfigħ ta' tajn bla doċċ sempliċement tal-kilba tal-poter. Imma sfortunatament ma kienx il-każ. Hija ħasra li minkejja l-bidla fil-kap tagħha, l-oppożizzjoni jew uħud minnha baqgħu bl-istess stil ta' politika distruttiva ibbażata fuq allegazzjonijiet folots, li l-unika għan tagħhom huwa li jippruvaw ikissru lil dak li jkun. Li jekk ma jaslux bl-argumenti politiċi, jippruvaw jaslu b'tattiċi ta' mibeda li l-poplu ilu li warrab. Onestament ma stajtx nemmen meta ftit tal-jimilu smajt li l-Partit Nazzjonalista rnexxielu joħroġ biqlajja inkredibbli oħra. Għall-ewwel tibda tammira l-kreattività tal-istejjer li jivvintaw, imma fil-verità m'hemm xejn tad-daħħ, speċjalment meta huma qlajiet li attakkaw b'mod personali. Deputat tal-Oppożizzjoni joħroġ jgħid li tfal tal-Prim Ministru qed jattendu skola fl-Ingilterra u li l-miżati tant huma għolin li bilfors ġejjin mit-tixħim li jagħmel missierhom. Bla ma verifika xejn. Qabatu kwota profil fuq is-social media biex juża gidba ta' barra minnaw u jipprova jippinġi xi illużjoni ta' korruzzjoni. Għax kulħadd jaf li t-tfal tal-Prim Ministru jattendu skola f'Malta u l-ġenituri tagħhom bħal eluf oħra iddeċidew li jibgħatuhom fi skola privata, b'miżati li m'għandhomx jaqsmu xejn maċ-ċifri li semma Jason Azzopardi biex joħloq narrattiva li toġob lilu. Ovvjament il-Prim Ministru ċaħad din l-istorja avventata, imma taħsbux li Jason Azzopardi talab xi skuża. Anzi ftit tal-jiem wara mar il-Parlament u reġa' ħareġ b'gidba oħra, dik li l-Prim Ministru qed jaqla 5,000 euro kuljum. Għal darba invenzjoni li ma titwemminx u ntiża biss biex tipprova titfa' l-ħmiġ. Kif tista' l-Oppożizzjoni tinżel f'dawn il-livelli baxxi u sfaċċati? Kif jista' jkun naċċettaw dan it-tip ta' ġir irresponsabbli minn nies li suppost jirrappreżentaw lill-poplu fl-ogħla istituzzjoni? Dawn huma l-istess nies li kif diġà semmejt, b'konvinzjoni allegaw li eGrant hija tal-mara tal-Prim Ministru, ħarġu n-nies fit-toroq, qalu li l-familja Muscat għandha tintbagħat il-ħabs u għamlu anke posters dwar dan. Biex imbagħad wara inkjesta maġisterjali rajna kif kollox kien mibni fuq dokumenti folozz u firem iffabbrikati. Jiddispjaċini għall-ħasra li qed issir minn kull aspett. L-aktar fuq il-familji ta' min, bit-tajjeb u l-ħażin, jidħol jagħti servizz fil-politika. Però fl-aħħar mill-aħħar in-nies jafu jiġġudikaw, jaslu għal konklużjonijiet tagħhom. U llum in-nies qed jindunaw li għall-poter sfortunatament il-Partit Nazzjonalista u xi membri tiegħu lesti jagħmlu minn kollox. Allum inselmilkom.